Sallum madwar 500 kandidat applikaw għall-Skills Pass. Żvelat dan il-gazzetta kulħadd kif spjegat li l-Skills Pass fil-qasam tat-turiżmu u l-ospitalità twassal biex kull min jaħdem fis-settur turistiku jkollu għarfien bażiku tal-lingwa Ingliża, ta' Malta u tal-prodott turistiku lokali kif ukoll irid ikun imħarreġ fil-customer care. L-Skills Pass għat-turiżmu u l-ospitalità ġiet introdotta f'pajjiżna fit-8 ta' April filwaqt li fit-28 ta' Mejju għaddiet il-liġi. Min April persuni minn madwar id-dinja setgħu jirreġistraw u jniżlu l-ħiliet tagħhom fis-settur f'żewġ fażijiet. Il-kandidati kollha jridu jgħaddu mill-ewwel fażi u dawk li ilhom Malta inqas minn sena jew għadhom ser jibdew jaħdmu f'Malta jridu jgħaddu mit-tieni fażi wkoll. L-ewwel fażi hija online tinkludi korsijiet u eżamijiet f'suġġetti differenti filwaqt li t-tieni fażi tinkludi intervista biex tikkonferma dak li jkun sar fl-ewwel fażi li bdew fil-25 ta' Ġunju. L-appuntamenti għall-intervisti tat-tieni fażi qed jintlaqgħu kuljum kemm f'pajjiżna kif ukoll minn ċentri barranin. Madwar il-500 kandidat li applikaw għall-Skills Pass, madwar 60% minnhom ser jaħdmu fis-settur tat-turiżmu f'Malta għall-ewwel darba. Sa dan it-tant 26% ilhom jaħdmu hawn Malta l-iktar minn sena u 15% ilhom jaħdmu hawn Malta għal inqas minn sena. L-aktar nazzjonijiet li applikaw għall-Skills Pass ġej minn Nepal 22%, mill-Indja 20% u mill-Filippini 14%. Sissa huma biss ħaddiema ġodda li ġejjin minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea u li beħsiebhom jaħdmu fit-turiżmu u l-ospitalità f'Malta li jrid ikollhom l-Skills Pass kont il-liġi. Min Jannar li ġej l-ħaddiema fit-turiżmu u l-ospitalità li ġejjin minn pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea u li se jġeddu l-permess tax-xogħol iridu japplikaw għall-Skills Pass. Min Jannar ta' sena wara, fl-2026, l-impjegati kollha fl-industrija tat-turiżmu u l-ospitalità irid ikollhom l-Skills Pass. Mill-bidu tal-Skills Pass b'kollox ittieħdu u tlestew 1338 eżami li inkludu Customer Care bażiku, Ingliż bażiku għall-ospitalità u l-prodott turistiku Malti. L-aktar xogħol popolari li qed jiġi applikat għalih u li qed isiru l-eżamijiet tiegħu huwa dak tal-Commis Chef, jiġifieri dawk li għadhmu fil-kċina. S'issa nħarġu madwar 100 ċertifikat tal-Skills Pass komplut li jfisser li l-kandidati ċertifikati issa jistgħu jaħdmu fil-qasam turistiku f'pajjiżna.